Fl-ewwel xahar tas-sena kompla jiġi reġistrat titjib fil-qagħda finanzjarja tal-Fond Konsolidat tal-Gvern. Bl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid li f'Jannar ta' din is-sena id-deficit fil-Kaxxa ta' Malta kien ta' ftit aktar minn 13 miljun euro. Dan ifisser kważi 3 miljun euro inqas milli kien f'Jannar tas-sena li għaddiet. L-Uffiċċju tal-Istatistika qal li dan it-titjib kien dovut l-aktar għaliex id-dħul tal-Gvern żdied bi kważi 22 miljun euro. Fl-istess waqt, in-nefqa tal-Gvern żdiedet b'19 miljun euro. Iċ-ċifri juru li f'Jannar id-dħul tal-Gvern żdied minn 261 miljun euro s-sena li għaddiet għal 283 miljun euro. Qal li din iż-żieda ta' aktar minn 8% kienet dovuta l-aktar għal dħul mill-income tax, mill-bolla u mill-VAT. Fil-banda l-oħra meta mqabbel ma' Jannar tas-sena li għaddiet, in-nefqa tal-Gvern f'Jannar li għadda kienet tammonta għal 296 miljun euro, jiġifieri żieda ta' kważi 19 miljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li n-nefqa tal-Gvern fuq proġetti kapitali kienet ta' aktar minn 9 miljun euro. F'Jannar, id-dejn tal-Gvern kien ta' kważi 5386 miljuni. 112 miljun inqas meta mqabbel ma' Jannar tas-sena l-oħra. Riżultat ta' bosta fatturi, fosthom tnaqqis tal-maxxijiet fuq id-dejn li niżlu b'aktar minn 10 miljun euro.